Fuq il-medja soċjali għaddejja petizzjoni biex William Aġus li qed jiġi akkużat bit-traffikar ta' droga ma jintbagħatx il-ħabs. Bl-argument li qed poġġi il quddiem il-petizzjoni hu li fil-perjodu li kien għaddej il-proċess legali Aġus irriforma ruħu u llum qed jgħix ħajja differenti. Kien fl-2004 li Aġus flimkien ma' Jordi Felice ġew akkużati li kienu qed jippjanaw li jitraffikaw aktar minn 2000 pillola ecstasy b'valur ta' ftit anqas minn 28,000 euro. Każ li dwaru għaddejja diskussjoni fil-pajjiż, buħut jemmnu li minkejja l-akkużi William m'għandux jintbagħat il-ħabs u oħrajn qed jargumentaw li kif titlob il-liġi Aġus għandu jbagħti il-konsegwenzi ta' emilu. Dwar dan tkellimna ma' Charles Micheli li jemmen li Aġus m'għandux jintbagħat fil-faċilità korrettiva ta' Kordin għalli skontu diġà korreġa ruħu. Mela hawnhekk mhux qed nitkellmu fuq persuna traffikat id-droga, qed nitkellmu fuq persuna li realizzat li żbaljat. Marret il-Caritas, għamlet program tal-Caritas li mhux xi ħaġa ħafifa, irriabilitat ruħha, ġifieri il-poplu l-istat nefaq ħafna flus biex irriabilitah dal-raġel, issa 10 snin wara nibatuh faċilità korrettiva biex jikkorreġi ruħu meta hu ġa korrett. Is-Sur Micheli jemmen li persuni bħal William, jiġifieri li jbijaw id-droga għaliex ikunu jiddependu minnha, għandhom jingħataw xogħol fil-komunità. Jiena naħseb li għal kolazzjoni hemm konsegwenza, però l-konsegwenza għandha tkun differenti, pereżempju jkun hemm community work. Ittieħ 10 snin community work da imur jinnaf fl-iskejjel, imur fej tibatu l-qorti, jagħmel xogħol fil-komunità, ovvjament, m'għandux għalfejn imur lura il-ħabs meta huwa ġa korreġi ruħu. One News tkellem mal-avukat Ismael Bsajla li spjega li meta persuna titraffika id-droga tista' teħel pina ta' għomur il-ħabs. Mela, il-liġi għandha tkun l-istess għal kulħadd. Nemnu għandna fiduċja fl-awtoritajiet tagħna, madankollu għall-każ speċifiku ta' William Aġus għaddew 13-il sena minn dakinhar li ġie kommess ir-reat sal-ġurnata tal-lum. Ovvjament il-qrati fil-konsiderazzjonijiet tagħhom meta jiġu biex jagħtu s-sentenza fil-waqt li jridu jżommu f'moħħhom in-natura u l-gravità tar-reat, jridu jżommu f'moħħhom ukoll kif m'għandniex dubju li ser jagħmlu l-ħsara tkun saret lill-pubbliku. U meta jkollok dawn il-fatturi kollha jimmilitaw u mbagħad għandu jkun hemm eżitu tas-sentenza. Iżda l-avukat spjega li minkejja li skont il-liġi l-imputat għandu jħallas ta' emilu, il-qorti tikkunsidra il-fatti tal-każ qabel tingħata is-sentenza. Mela, tepli ngħidu meta għandek akkużi relatati ma' droga, llum għandna dak li ngħidulu l-kummissarju li jisma' il-kawżi ta' droga meta bniedem jikkommetti kwalunkwe reat. Iżda toħroġ il-prova li dan ir-reat ġie kommess minħabba dipendenza jew bżonn tiegħu ta' droga, l-qrati jiġġudikaw b'tali mod illi fil-waqt li jżommu f'moħħhom illi għandu bżonn jirriforma u jagħtu kull rimedju possibbli biex ikun hemm riforma min-naħa tal-imputat, ovvjament wieħed għandu jagħmel tajjeb u jħallas ta' għamilu.